ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammar intmulej, hemm intejx fil-nur. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, illum huwa is-27 ta' Mejju u tista' ssir it-tifkira ta' Santu Wistejn ta' Canterbury. Ħanisimgħu ftit fuq il-ħajja tiegħu. Mill-monasteru ta' Sant'Andrija f'Ruma, il-Papa San Gergorj il-Kbejr fis-sena 596 bagħat lil Santu Wistejn l-Ingilterra flimkien ma' xi 30 raħeb mill-istess monasteru biex ixandru l-Evanġelju u ma waslu fil-gżira ta' Thanet fis-Saltna ta' Ethelbertu, re ta' Kent, li tammet fl-għid il-50 tas-sena 597. Wistejn sar isqof ta' Canterbury u bis-saħħa tiegħu ħafna ħaddnu l-fidi. Miet fis-26 ta' Mejju għal ħabta tas-sena 605. Kien il-Papa San Gergorj il-Kbejr li berf kbejr, ħanajdulu berf tas-sema. Kien Ruma, xtaq imuru stess jevanġelizza l-Ingilterra li kien għadha pagana. Ir-Rumani dak iż-żmien kienu jħossu li dawn il-popli tal-Ingilterra kienu popli indiġeni ta' bla edukazzjoni u l-idea tagħhom kienet li jqirduhom. Barra minn hekk kienu jġibu minnhom u jbijawhom bħala skjavi fil-merkati ta' Ruma. U x-xewqa ta' San Gergorj il-Kbir kienet li dawn huma ħutna u jeħtieġilhom isiru jafu l-Kristu. U meta kien maħtur Papa huwa, u allura ma setax imur huwa stess, għażel lil Santu Wistejn u bagħtu flimkien ma' 30 xi 30 irħieb oħra biex wettqu l-missjoni li xtaq jagħmel hu. U din il-missjoni għall-grazzja t'Alla kienet ta' suċċess kbir. Eżis ħut illum jeħtieġilna nitolbu mhux biss għall-poplu Ingliż li forsi fi żmienna din il-fidi li setqitu għal mijiet kbar ta' snin tinsab medda u medda bil-kbejr, ma nitolbu għall-Ewropa kollha biex il-fidi nisranija li tant hija ġawra prezzjuża. Eżis ħuti naħseb taqblu miegħi li mingħajr il-fidi il-bniedem faċli jispiċċa l-ikbar għadu tiegħu nnifsu ta' ajru ta' mhux hekk din il-ġawra li hija l-ħajja tagħna mingħajr il-fidi il-bniedem faċli jarmija il-ħajja tiegħu stess u tal-oħrajn. U għalhekk illum jeħtieġilna nitolbu bil-qalb. L-ewwel nett nitolbu għall-missjonarji tagħna li jinsabu ixandru l-Evanġelju f'ħafna partijiet tad-dinja. U nitolbu wkoll għall-Ewropa u għall-pajjiżi żviluppati li donnu għax issa akkwistaw il-kumdità fil-bowt qed jaħsbu li l-bowt jista' jsolvi il-problemi kollha u m'għandhomx bżonn iżjed ta' Alla. Xi bluwa u xi żball kbejr eżis ħuti. U għalhekk għandna nitolbu ta' kuljum u x'hekk għal dawk il-pajjiżi li forsi hekk il-fidi qed jiddubitaw jew qed iwarbuha. Ninsabu fit-tieni jum tan-novena tal-Ispiritu Santu u jew nitolbu l-Ispiritu ta' Alla jinżel fuqna mill-ġdejt u jgħammar fina, jew nixxenqu għal dan id-don li Alla jrid jagħtina biex jagħmel minna tabla irġiel u nisa ta' Alla, irġiel u nisa ta' talb, irġiel u nisa li permezz tagħhom Alla jkun preżenti fid-dinja tal-lum. Dak hu l-iżjed ħaġa li għandha bżonn id-dinja ta' żmienna. Jew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijiet tagħna. Mulej ħniena
Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-irwieħ ta' ħutna Marija u Karmenu Grima. Nitolbu. U Alla, int wassalt il-poplu Ingliż għall-Evanġelju bil-predikazzjoni tal-Isqof Santu Wistejn. Għamel li l-Knisja tiegħek tibqa' dejjem tistana bil-frott tal-ħidma u t-ħabbrik tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu, bil-lejl derlu l-mulej u qallu: la tibżax, imma tkellem u tiskoċ, għax jiena miegħek, u ħadd ma hu se jmitti idu fuqek biex jagħmillek ħsara, għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Pawlu għatem sena u 6 xhur jallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Galjon sar prokonslu tal-Akajja, il-Lut għamu għalenija kontra Pawlu. Telloħ quddiem il-qorti u qalu: dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lil Alla kontra l-liġi. X'im Pawlu kien se jiftaħ fommu, Galjon qal lil-Lut li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt, kien ikun hemm raġuni li nisma'kom bis-sabar kollu lilkom il-Lut. Imma jekk din hi kwistjoni dwar kliem u ismijiet u l-liġi tagħkom, arawha intom, jien ma rridx nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn. U bagħathom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-koll qabdu f'sosteni il-kap tas-sinagoga u tawħ xeba quddiem il-qorti. Imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet, imbagħad infiret mill-aħwa u rħiela bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu lil Prixilla u Akwila. F'Kenkri qata' xaru għax kellu weda. Il-kelma tal-mulej. Ħajr il-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Popli kollha, ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej l-oli u tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha, nwieġbu: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Irrażżan il-poplu taħtna, il-ġnus qiegħed taħt riġlejna, u jażilna l-wirtana, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu, nwieġbu: Alleluja, Alleluja, Alleluja. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bit-taq ta' trombi, għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu, nwieġbu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-Messija kellu jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom,
intom għad tibku u tingħu, iżda d-dinja għad tifraħ, għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-mara meta tkun setilet tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twildet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġieħ bil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom issa tħossukom imdejqa, imma għad nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jieħodulkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Eżis ħuti naħseb li taqblu miegħi li waħda mill-problemi l-aktar kbar fis-soċjetà fid-dinja ħanejtek ta' żmienna huwa l-fanatiżmu. Il-fanatiżmu li jġib il-gwerer, il-fanatiżmu li jġib il-firdiet, il-fanatiżmu li joħloq il-mibeda, il-fanatiżmu li jifret il-bnedmin minn xulxejn. Naħseb li min jara l-aħbarijiet bħali tinnotaw ħafna drabi kemm ċertu deċiżjonijiet li jsiru mhux biss minn individwi ma minn soċjetajiet sħaħ ikunu motivati mill-fanatiżmu. X'inhu l-fanatiżmu? Il-fanatiżmu huwa meta xi ħadd jiffissa iż-żejjed fuq xi ħaġa b'tali l-mod li jibda jara b'mod u xekk bħaż-żiemel jara biss dak li jaqbel lilu u jwarrab il dak kollu li ma jaqbellux. Wara ma jibqax irraġuna u xekk eżisħuti. Il-fanatiżmu ma noqogħdux attenti jista' jidħol anke f'darna u f'qalbna eżisħuti ta'. Huwa l-fanatiżmu li jwassal għal firdiet fil-Knisja eżisħuti naħseb li smajtu bħali li sfortunatament hawn fil-Knisja minnu kontra l-Papa Franġisku. U dan mhuwiex ġej minn Alla, minnu kontra l-Papa magħżul skont u xekk in-normi tal-Knisja antiki mhuwiex ġej minn Alla, eżisħuti, mhuwiex ġej minn Alla, m'għandu jkollkom l-ebda dubju. Il-Papa Benedittu qala hu stess li rreżenja brieda libera tiegħu u għalhekk il-Papa Franġisku huwa dak li Alla jrid li jmexxi d-dinja u l-Knisja fi żmien tal-lum. U għalhekk dawk ħut li qegħdin jippersegwitaw lill-Papa Franġisku mhumiex ġejjin minn Alla, m'għandi l-ebda dubju u ngħidu kif qed ngħidu llum bil-miftuħ dan. Anzi, qed iħallu lix-xitan jinqeda bihom biex joħolqu firdiet u jagħmlu ħsara kbira ħafna lill-Knisja. U dan huma u minn huma dal-persuni u x'hekk. Sewwa ħi eżisħuti u qed ngħid dan għaliex kif rajtu fl-ewwel qari tal-lum anke fi żmien San Pawl kien hemm il-fanatiżmu. Mela jresquhom il-qorti l-ewwel ippersegwitaw il-Ġesu, qatluh u x'hekk. Bniedem l-iktar bniedem innoċenti li tista' timmaġina u issa qed jagħmlu l-istess lil Pawlu. Irresquh quddiem il-qorti ċivili ma jsibu l-ebda ħtija, jitilquh imma jibqgħu sejrejn bil-persekuzzjoni tagħhom. U għalhekk eżisħuti għandna bżonn l-ewwel nett nitolbu bil-qalb għax il-fanatiżmu huwa ġerħa li tagħmel ħsara kbira ta'. Il-fanatiżmu jagħmejk. Il-fanatiżmu iwaslek biex twarrab mhux biss il-fidej, ma twarrab is-sens common eżisħuti. Bl-Ingliż jgħidu sew ta' common sense is not so common. U jekk kallet jinqeda bil-Papa Franġisku biex lienna fi żmien tal-lum jixxejkjana ftit għax kellna bżonn eżisħuti. Forsi xi drabi aħna interpretajna l-Vanġelu kif jaqblinna u x'hekk. U allura il-Papa Franġisku qed inżilna l-eruq ta' dak li tgħidilna l-kelma tal-Alla. Il-Papa Franġisku forsi mhux forsi jekku qed jenna biex narfu x'inhi r-rieda tal-Alla għall poplu tiegħu f'dan iż-żmien. Allura eżisħuti il-fanatiżmu u dawk li huma fanatiċi qed jippruvaw ikissruh u jagħmlu l ħsara. U meta qed jagħmlu hekk
jiena m'għandi l-ebda dubju ngħid li qed jaħduha kontra r-rida tal-Alla, eżis ħuti. U għalhekk nixtieq nagħmel appell, naf li ħafna jaraw din l-Ewkaristija anke fuq il-television u mezzi oħrajn biex min fil-Knisja qiegħed iwassal messaġġ kontrarju għal dak li qed iwassal il-Papa Franġisku jew saħansitra jattakka lilu b'mod personali, jiena m'għandi l-ebda dubju ngħid li mhux ġej minn Alla. Anzi, mingħajr ma jaf, forsi Alla mingħajr ma jaf qed jaħodha kontra rida tal-Alla u kontra l-magħżul tiegħu biex iwasslilna il-messaġġ tal-Alla fi żmienna. U jew għalhekk minn qalbi Jeżus ħuti nitolbuh il-mulej illum kemm għall-Papa Franġisku, nixtieq nitolbuh għall-Knisja fit-tifkira li qed nagħmlu llum ta' Sant Wistin ta' Canterbury biex u xekk il-mulej jżomma magħquda u biex jikxef il-maskri tal-ispiritu ħażin li qed jagħmel jipprova jagħmel tant ħsara fil-Knisja Jeżus ħuti. Smajna fl-Evanġelju u xekk. Intom tassew ngħidilkom intom għad tibku tingħu. Għalinna Ġesu li l-ħajja tan-nisrani missa tkun faċli, li d-dinja teħodha kontra tiegħu, iżda d-dinja għad tifraħ, għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fejna. Waħna din nemnuha bil-qalb kollha. Ejjew għalhekk Jeżus ħuti nitolbu bil-qalb illum għall-Knisja biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu li bħalissa ninsabu fin-novena tal-Ispiritu Santu li għandna nagħtuha importanza kbira Jeżus ħuti. Hija l-aqwa talba li nistgħu nagħmlu għall-Knisja, l-Knisja li rċeviet l-Ispiritu Santu fejt il-ħamsejn, li Alla nitolbu bil-qalb biex jerġa' jkun hawn il-qawwa tal-Ispiritu Santu tinħass, il-qawwa tal-Ispiritu Santu li taħdem fil-Knisja. U din ma taħdemx biss fil-qassisejn jew fir-reliġjużi, ma taħdem fikom Jeżus ħutna lajċi. Ejwa l-Ispiritu Santu jista' jagħmel permezz tagħkom eġubijiet kbar. Araw Karmela Grima, nhar l-erba' ċċelebrajna il-100 sena mill-mewt tagħha, mara sempliċi ta' bla skola. U x'hekk taħdem fl-Eliqi, imma ta' bil-ħaqqa għażilha biex tkun ta' sinjal, mhux biss fi żmienha, imma anke fi żmienna llum. Sinjal li l-qdusija ma ddoqx it-trombita, il-qdusija u l-fama ma jimsux it-fejt, mhux bil-fors il-fama tfisser qdusija, anzi ħafna drabi il-qdusija ma tagħmilx ħsejjes. Il-qdusija xi drabi tkun ħajja sempliċi, moħbija fid-dar jew fil-ħajja ta' kuljum, kif kienet dik ta' Carmine Grima u bla dubju ta' Franġisku Portelli li l-mulejn qiegħda bihom biex tagħna din il-ġawra, dan is-santwarju li kif tafu intom min jaf kemm ħareġ ġid minnu u x'hekk. Ejjew għalhekk inkomplu din l-Ewkaristija nitolbu mill-ġdejt il-qawwa tal-Ispiritu Santu biex jinżel b'abbundanza mill-ġdejt fil-Knisja tiegħu fid-dinja kollha, f'Malta u Għawdex tagħna. Kjuġobkom nqumu bil-wieqfa. Kristu l-għajn tal-ħajja kollha u bidu ta' kull qawwa, infaħruh u nitolbuh, mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja, flimkien mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Ġesu Salvatur, tawk il-mewt fil-ġisem imma ħadd il-ħajja fir-ruħ, għatina l-grazzja li mmutu għad-dnub u ngħixu bl-Ispirtu nitolbu, mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Intbatt id-dixxiepli fid-dinja kollha biex ixandru l-bxara tajba lil kulħadd, għamel li kull min ixandar l-Evanġelju jgħix bl-Ispiritu tiegħek nitolbu, mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Il-missier ta' kull seta fis-sema u fl-art biex tixħet għall-verità, imla bl-Ispiritu tal-verità il-qalb ta' dawk li jmexxuna nitolbu, mulej ġeddet l-Ispiritu tiegħek fid-dinja. Int li ġeddet kollox, tridna nisru u nistennew is-saltna tiegħek. Għatina li aktar ma nitħeġġu fl-istennija ta' smewiet ġodda war ġdida, aktar inħabirku bil-qalb għal din id-dinja tagħna nitolbu,
mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Inti nżilt f'iħlart biex tħabbar il-ferħ tal-Evanġelju lil mejtejn. Kun lena u t-tama sħiħa taħutna li marru qabilna nitolbu mulej ġeddet is-saltna tiegħek fid-dinja. Ejjew fiskiet nofru l-mulej it-talba tagħna, niftakru f'tant ħutna li jsegwu din il-quddiesa, anzjani morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, persuni li għaddejjin forsi mument diffiċli fil-ħajja. Aħna flimkien ejjew issa nresqu it-talbit tagħna f'riġlejn l-Om tagħna tas-sema. Il-talb tagħna mulej biex dak li twiet lilna bil-qdusija li tagħna il-verb tiegħek iseħħ kullimkien bil-qawwa tal-Evanġelju u għat-talb ta' Sant Wistin ta' Canterbury llum u aħna niksbu l-milja tal-adozzjoni imħabbra lilna minn min ta' xieda għal verità bi Kristu siedna. Imbira kent mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u mbejt li kollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbira kent mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox, ixħet il-ħarsa tiegħek lejn il-vittma li se noffrulek fit-tifkira ta' Sant Wistin ta' Canterbury u għamel infasslu ħajjitna fuq dak li qegħdin nagħmlu fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu sirna. Għax biex timla bil-ferħ li l-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant Wistin ta' Canterbury int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għerf bit-tagħlim li juxandar u tilqa' talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejjer u ngħidu bl-għajda Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Min ġej fisem il-mulej osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali illum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Marija u Karmenu Grima. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Sant Wistin ta' Canterbury u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jintrid fija inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt tinfiret minnek. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq lix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li laqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn dal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobbna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tiba, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li semqaddis tiegħek. Alleluja, Eżisħuti forsi ftit nintebħu li l-quddiesa l-ikbar grazzja li l-mulej jatina kull jum. Jatina d-don tal-ħajja, per imbagħad permezz tal-Ewkaristija jatina grazzja li narfu żbuħija li l-ħajja rigal tiegħu sabiħ. Ejju nqumu bil-wieqfa u ngħidulu bil-qalb. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' dan il-misteru, wettaq lil qaddejja tiegħek fil-fidi vera li għalija Santu Wistejn ta' Canterbury ħabbrek bla eda tul ħajtu kollha, għamel li kull imkien nagħtu xhieda għalija bil-kliem u bl-emejl bi Kristu sirna.
il-mulej ma'kom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missieħ u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Min dejjem bint Alla nadifa mill-ħtija infrisht bħal awsalla fuq rasi l-bnadmin intftaħtu Marija lejjun ta' kull ħnina fuq l-aħwa ħosbina fuq l-aħwa ħatin int laxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien int l-om ta' min ħalqek bik mimli kull żmien.